Il-vuċi taż-żgħir qed tinstema'. Hekk iddeskriva il-budget tas-sena d-dieħla d-Direttur Ġenerali tal-Caritas Leonid Mekkej meta fil-programm Pjazza tkellem dwar miżuri li fil-fema tiegħu se jgħinu lill-aktar vulnerabbli. Il-vuċi taż-żgħir qed tinstema', però nemmnu wkoll li dan huwa biss l-ewwel pass. U allura naħseb li dan huwa l-ewwel budget li fuq jridu jkomplu jinbnew anke ċertu miżuri oħrajn. Mekkej laqab b'sodisfazzjoni l-bidla fl-attitudni li dan il-Gvern ħa lejn persuni li qegħdin fuq il-benefiċċji soċjali. Qabel smajna ħafna drabi kemm daw il-persuni nisimgħuhom insomma qed jabbużaw mill-benefiċċji soċjali, f'dan il-budget smajna li l-benefiċċji soċjali għandhom ikunu iktar adegwati. Id-Direttur tal-Caritas tkellem b'ottimizmu dwar numru ta' miżuri fil-budget 2016, ottimizmu meqjus bħala ċertifikat importanti għal dan l-istess budget, speċjalment fid-dawl li fl-aħħar snin il-Caritas kienet vuċi b'saħħitha ħafna fejn tidħol l-isfida tal-faqar f'pajjiżna. ċertu miżuri li mhux dejjem ħafna drabi ġorru setturi voċiferi magħhom imma xorta ġew inklużi f'dan il-budget. Bħalu jaħsbu għal-manager tal-Leap Xavier Grima u soċjologu Malcolm Alija li f'One News Breakfast elenkaw miżuri f'budget soċjali li segwu suċċess ekonomiku miksub fl-aħħar 3 snin. Bħala bniedem li jiltaqa' ta' kuljum ma' persuni li jgħixu fil-faqar, Grima sostna li l-budget tal-2017 jinkludi miżuri favur dawn il-persuni biex il-vuċi tagħhom tibda tinstema'. Sostna wkoll l-iktar ħaġa inkwetanti f'dan kollu hija l-instabilità ta' tfal u hawnhekk tkellem dwar każ partikolari Tom ta' żewġ titfal li kienet tgħix fil-faqar. Il-persuna ħeġġiġnija biex toħroġ għad-dinja tax-xogħol. Għandha żewġ titfal b'diffikultajiet bajnu anke tal-iskola, bajnu anke ta' persuni speċjalizzati anke fil-qasam anke tas saħħa tat-tifel. Li dil-persuna ħarġet mhux biss għantajnija post tal-Hafiz Inxir Program li hija proġett li anke l-Gvern nieda ta' familji li jgħinu fis-sussidju tal-kera, il-persuna minn job wieħed spiċċa tal-3 jobs. Is-soċjologu Malcolm Alija argumenta kif mill-lat soċjali dan il-budget jindirizza l-ħtiġijiet tal-iktar gruppi vulnerabbli fis-soċjetà u jolqot nies li ma ntlaħqux direttament minn miżuri preċedenti. Dan mhuwiex budget illi huwa biss tajjeb pożittiv għas-sena l-ġejja, imma sostenibbli anke għall-futur. Allura wieħed jista' jgħid li jekk ikonna sistema edukattiva inklusiva, ikonna ħiliet ta' dawn l-individwi li forsi huma l-iktar vulnerabbli li jittiebu. U miżuri ta' dan it-tip, allura dik l-idea, dik il-mira tista' tkun iktar possibbli.